naħseb illi Joseph Muscat kien irnexxielu wkoll jagħmel ċertu tibdiliet mhux biss ta' persuni, għax dak imbagħad tagħmilhom wara fir-realtà. Naħseb għamel waħda importanti qabel mbagħad nista' nitħattu fuqha. Meta naħħar Anġlu Farrugia? Amen. Naħseb dak kien hemmhekk fejn dbaħt li dan ir-raġel Madonna saċerdot tar-ritwal metaforiku. Meta l-Anġlu Farrugia, forse ħanirrakkonta naqra l-episodju ħalli n-nies jinkwadrada, bażikament ftit ġimgħat qabel l-elezzjoni ta' 2013, Anġlu Farrugia mar fuq Xara Bank u kienet jiddibatti lil Simon Busuttil. Simon Busuttil mesaħ l-art bih ġabu jitkellem letteralment waħdu taħt il-bank, kien hemm moment ifittex il-karti, kienet traġikomika kważi. Jiena naħseb li dik kienet parti mill-istrateġija ta' Joseph Muscat. Naħseb Anġlu Farrugia kien jirrappreżenta dak kolli huwa l-Labor tal-passat li forsi mhux daqshekk xprunat, li mhux daqshekk artikolat, tellaw fuq l-ola artal pubbliku ta' dak iż-żmien, dak iż-żmien kien Xara Bank, kulħadd kien jara Xara Bank, wera lil poplu Malti ara dan huwa il-Labor l-antik qed tarawh kemm hu tannik, kemm ma jafx jitkellem hu dar raġel, kemm hu patetiku. L-għada filgħodu qatlu. Anġlu Farrugia kien il-ħaruf tas-sagrifiċċju ta' Joseph Muscat.